Minkejja li f'dawn l-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista biddel il-kap tiegħu darba wara oħra, Xorta baqa' marreġeneraxx ruħu u l-istess problemi baqgħu jaħkmu lill-partit. Dan intqal mill-eks kandidat u eks kunsillier fl-imsida tal-Partit Nazzjonalista Alan Abel Awedge f'kummenti mas-sit TheJournal.mt. Abel Awedge qal li huwa kien ilu fil-Partit Nazzjonalista mill-bidu tal-millennju. Meta Malta kienet fil-proċess li tidħol fl-Unjoni Ewropea. U waqal kif wara dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-Partit Nazzjonalista naqqas milli jispira. Għal kif mir-rebħa elettorali tal-2008 ma nbidel xejn. Min-naħa l-oħra, Abel Awedge, għal kif il-Partit Laburista minn dutela fil-gvern fl-2013 baqa' jiġġedded fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista falla milli jressaq leħ żgħażagħ. U għal kif il-Partit Nazzjonalista falla wkoll milli jaspira żewġ ġenerazzjonijiet biex jingħaqdu miegħu. Abel Awedge għal kif għall-elezzjoni ġenerali li ġejja, il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta prattikament l-istess kandidati li preżenta fl-aħħar żewġ elezzjonijiet ġenerali. L-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal kif Bernard Grech kien qal li ħajju deċiżjonijiet mhux popolari, iżda sa issa ma wettaq xejn minn dan. Fil-waqt li fuq il-karta tal-vot fin-naħa tal-Partit Nazzjonalista se jkun hemm l-istess nies li kien hemm taħt Lorenz Gonzi u Simon Bozzotti. Fl-aħħar tal-kummenti u mas-sit TheJournal.mt, Alan Abel Awedge għalaq messaġġ li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech li aħjar jirreġenera inkella se jkompli jiddiżentigra. Wedge mhux l-ewwel eks kandidat nazzjonalista li mhux se jikkontesta l-Partit Nazzjonalista. Fost dawn hemm Martu Tiffany li kienet qalet li ħassitha fgata f'Partit